Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Meta jasal Ottubru jibda l-argument ta' tilqima tal-influenza. Ommi tkun trini biex noħodha u missieri jgħid li dawn biss merijiet imma li ġiet l-ġeb kollu. Mela veru hemm ħafna kontroversja marbuta ma' din it-tilqima. Nibdew l-ewwel bil-fatt li t-tilqima qed hemmhekk biex tipprevjeni l-virus tal-influenza. Jiġifieri huwa dejjem irrakkomandat li t-tilqima tittieħed għaliex għalkemm ħafna nies il-kontroversja minn hawnhekk ġej għax ħafna nies għalihom l-influenza mhijiex xi ħaġa gravi, allura jgħidu nista' ngħaddi mingħajrha. Issa fil-verità l-influenza jaf ikun hemm każijiet fejn tista' tagħti komplikazzjonijiet serji li wieħed ikollu bżonn imur l-isptar biex jieħu trattament u ġieli sfortunatament anke tista' twassal għall-imwiet, jiġifieri la hemm vaċċin li huwa available għaliha. Naħseb wieħed jagħmel tajjeb li jagħmel użu minnu. Issa l-kontroversja l-oħra li hawn min jgħidlek li isma' jiena ħadta l-injection u xorta qabadni. Ma rridux ninsew li l-injection qed hemmhekk għall-influenza imma mhux għal riħ komuni, ġifieri riħ komuni xorta jista' jaqbdek għaliex il-vaċċin mhuwiex ħajattakka għal riħ komuni. Id-differenza hi però li riħ komuni jdum kwistjoni ta' jumejn 3 ijiem. Ma jwaqfekx daqshekk mill-ħajja normali tiegħek u ma jkunx hemm komplikazzjonijiet li wieħed ikollu komplikazzjonijiet fuq is-saħħa tiegħu. Mbagħad kontroversja oħra u min jgħidlek li kif ħatta qabditni l-influenza. Issa fil-verità veru, meta toħodha jaf ikollok xi ftit żgħira deni, xi naqra running nose, sintomi ta' riħ li jkunu imma vera ostra ġifieri daw l-iktar idumu ġurnata jumejn maximum, ġifieri wieħed jieħu 2 paracetamol u jkun jista' jibqa' dej normali. Kontroversja oħra li il-vaċċin il-xjentisti jagħmlu il-vaċċin qabel ma tiġi l-influenza staġjonali, jiġifieri huma jridu jippruvaw jipprevedu x'tip ta' viruses ħajkun hemm, x'tip ta' viruses ħajattakkaw. Issa il-virus iċ-ċiklu tiegħu jinbidel. Jiġifieri jista' jkun li huma jkunu proġettaw għal tip ta' virus imma mbagħad jinserta li jolqod virus li jkun xi ftit differenti. Però minn studji u riċerki xorta sabu li xorta l-vaċċin ikun effettiv. Kull staġun jitfaċċaw viruses differenti tal-influenza. Ġieli jiġi staġun fejn dawn il-viruses ikunu qawwija aktar minn staġuni oħra. Apparti t-tilqima, kif nistgħu nilqgħu għal kontra l-virus tal-influenza? Mela, naħseb l-iktar ħaġa importanti hu li jekk aħna nkunu morda jew it-tfal tagħna jkunu morda, kemm jista' jkun ma noħorġux mid-dar, ġifieri nagħmlu il-ħin tagħna d-dar u ma noħorġux niltaqgħu mal-komunità għaliex bekk inkunu nistgħu inxerdu l-mikrobu ħafna iktar. Eżempju, jekk it-tfal huma ma jifilħux huwa rakkomandat li mill-inqas imqar jgħaddu jumejn u jkunu mingħajr deni qabel ma terġa' tibagħthom l-iskola għaliex hemmhekk ħajkunu f'kuntatt ma' tfal oħra u faċli il-mikrobu faċli jittieħed u jkompli għaddej. Affarijiet oħra huma li naħslu jdejna regolarment biex kemm jista' jkun jekk niġu in kuntatt mal-mikrobu ma neħduhx. Affarijiet sempliċi li eżempju jekk ħanazzu nisolu nattu ħalqna u naħslu jdejna wara, mhux nazzu fuq ħaddieħor għaliex mbagħad il-mikrobu iktar ikompli għaddej. Importanti wkoll li niklu dieta bilanċata b'ċertu nutrijenti u ninkludu frottu ħaxix fid-dieta ħalli itina l-immunità biex kemm jista' jkun nkunu kapaċi niġġieldu daw il-mikrobi. Bħal kull tilqima oħra anke t-tilqima tal-influenza ġġor magħha ħafna rakkomandazzjonijiet. Pereżempju iżda din it-tilqima tot għal sezzjoni partikolari tal-popolazzjoni. It-tilqima tista' tittieħed minn kulħadd li huwa ikbar minn 6 xhur. Però hija l-iktar rakkomandata f'ċertu gruppi li huma l-iktar it-tfal li huma inqas minn 5 snin għax dawn huma jkunu daqsxejn iktar prone għal daw it-tip ta' mikrobi, l-anzjani u l-adulti li għandhom il-fuq minn 65 sena,
Nies li ibatu minn ċertu mart kroniku bħal mart ta' sistema respiratorja, bħal azma, nies li ibatu mid-diabete, problemi tal-qalb, problemi fil-kliwi, kundizzjonijiet neuroloġiċi, kundizzjonijiet li jagħmluhom iktar suscettibbli għal dawn l-infezzjonijiet. U wkoll minn nisa pregnanti hija rakkomandata li tittieħed, però kif qed qabel idealment joħodha kulħadd. Bħal dejjem fl-istaġun tal-influenza tajjeb li nużaw il-prudenza. Importanti nattu mneħirna meta nkunu se nazzu. Ma mmorrux skola jew xogħol meta nkunu ma nifilħux. Naħslu idejna ta' spiss. Tikka aktar fuq saħtek. Fis-suq insibu tipi differenti ta' mediċini li jintużaw biex jikkuraw u jtaffu id-depressjoni. Riċerka li saret dan l-aħħar fl-Italja turi li l-ambjent fejn tgħix il-persuna jaffettwa ħafna is-suċċess ta' din il-mediċina. Biex tispjega dan l-istudju, ir-riċerkatriċi prinċipali qalet li wieħed għandu jimmaġina lilu nnifsu fuq dajsa. Id-dajsa tissimbolizza l-mediċina għal kontra d-depressjoni. Dajsa toffri ambjent sabiħ u rilassat. Imma jekk il-baħar ikun imqalleb u d-dajsa tinqabad f'maltempata, inutli li d-dajsa tkun mamra bl-aqwa kumdità, għax xorta waħda l-esperjenza ma tkun xejn pjaċevoli. Għalhekk, persuni li qed jingħataw kura għal kontra d-depressjoni għandhom jevitaw li jgħixu jew jaħdmu f'ambjenti li jkunu huma l-kawża tat-tensjoni, l-ansjetà u l-istress. Tikka aktar fuq saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.